50 persuna stabu pozittivi għal COVID f'pajjiżna fl-aħħar 24 sija. Naf il-waqt li 26 kienu meqjusa mfejqa biex issa il-każi attivi żdiedu għal 747. 32 persuna jinsabu rikoverati fl-istar Mater Dei minħabba l-coronavirus u fl-aħħar sigħat żdiedet il-ħames persuna li qed tingħata l-kura fl-ITU. Fortunatament ma kenniex fatalitajiet f'dawn l-aħħar 24 sija għaldaqstant il-numru ta' vittmi tal-pandemija tal-COVID f'pajjiżna baqa 449. Intant fistqarrija l-MUMN qalet illi l-obbligu li nies residenti Malta jagħmlu l-kwarantina f'lukanda beħlas miex miżura ta' prevenzjoni iżda kastik għal min isifer f'pajjiżi fiż-żona l-ħamra. Biljuni jintfakkar li hemm persuni li jsifru f'dawn il-pajjiżi għaliex huwa bżonn u mhux b'kapriċċ. L-MUMN ikkundannat l-insensittività tal-awtoritajiet fejn lanqas persuna bi bżonni speċjali ma kienet eżentata minn dak li referita lih bħala kastik. L-MUMN qalet li kellha semmi leħinha f'din il-kwistjoni wara li membru tagħha spiċċa maqful f'waħda minn dawn il-lukandi flimkien ma' martu u bintu u għal 100 euro kuljum dawn kienu sfurzati joqogħdu f'kamra mingħajr ikel u aċċess għall-internet għal ġimgħtejn sħaħ. Barra minn hekk din il-miżura qed toħloq diffikultajiet kbar għall-aġenziji li jġibu infermieri minn barra biex jaħdmu f'Malta. L-MUMN appellat sabiex jinbidel l-avvins legali ħalli min għandu residenza f'Malta ma jibqax ikun sfurzat jagħmel kwarantina f'lukanda fejn ċertu stabilimenti qed jagħmlu l-flus minn fuq dar nies li f'ħafna każi kellhom isifru ta' bil-fors.